U l-isptar kien il-klinik prinċipali tal-animal welfare. Apparti li tista' tmur inti with your private pet. Imma jekk inti l-animal welfare sabu qattus f'nofs tal-lejl jew daħlilhom każ f'nofs tal-lejl, jew għandhom kelb u miksur da ħajmur l-APH u ssirlu l-operazzjoni hemmhekk. Għax hemmhekk kien sptar u jsir kull tip ta' operazzjoni. Ġifieri, inti mhux kull vet jista' jopera jagħmillek ksur. Mhux kull vet jista' jagħmillek nafx tip ta' operations. L-iktar daw ta' tal-ksur tas-saqajn, hips u hekk. Ħafna mill-vets ma jagħmluhomx dawk. Malta, Ministera żballa u erba' jagħmluhom. Tajjeb, okej. U qabel kien hemm l-APH. Issa l-APH ma ovvjament mhux. Mhux. Eżatti. Issa, meta inti issa ħajjidħollok. Dak huwa sptar tal-istat qed nifhem sew? Le, l-istat iħallsu. Iħallsu, right. Fil-animal welfare kien iħallsu lill-APH. So okay. Fimt? Just għandu l-irwol it-tender, qed nimmaġina xi tip ta' tender li jaqdil l-animal welfare. Okay. Fimt? Imma tista' tmur inti bil-qattus kelb tiegħek. Bħalma tmur inti jmur l-animal welfare. Imma jekk imur jiena nħallas. Mela. Okay. Ġifieri huwa servizz tal-privat li kien jagħmel użu minn l-istat. Eżatti. U kien 24 hours. Ġifieri daw jekk qabdu kellhom każ bil-lej, setgħu baqgħu tilgħin bl-ambulanza l-APH. Issa dik m'għadix. U allura x'ikors għandu l-welfare, l-animal welfare f'dal każ? Jekk kollu pereżempju ksur, jekk kollu x'jagħmel? Alright, mela jekk inti għandek ksur, dik il-mistoqsija tiegħi, x'qed jiġri? Issa nistgħu naraw minn każ li kien hemm fil-bidu ta' Marzu ta' Cooper, mela dal-kelb inqabad mill-animal welfare u inti ħafna mid-drabi jkun hemm klieb li jinġabru mill-animal welfare imma mbagħad jagħtuhom lis-santwarji biex jiġu homed through the sanctuarium. Okay. Tajjeb. Mela dal-kelb inqabad kien kelb tal-fenek u għadda lill-AAA, is-santwarju li hemm Birżebbuġa tal-klieb. U di mill-ewwel indunat li għandu suqu miksura u derenden la damlitlu appuntament ma' wieħed mill-vets li jagħmel complex surgeries. Però indunat li Cooper kien ilu għand l-animal welfare 15. U l-operazzjoni ma saritx. Ġifier dak kien ilu 15 għaddej kalvarju għax l-operazzjoni ma saritx. Issa l-fejn ma saritx. Għax biex inti tagħmel operazzjoni ta' dak l-ammont ta' flus tittoħroġ tiġbor quotations. Tiġbor quotation għandek kelb agonija. Ġifieri ipotetikament jista' jkun li bħalissa għand l-animal welfare hemm xeba annimali għaddejn b'kalvarju. Żgur. Speċjalment ta' kif tista' ssir taf? Naħseb bħala din li tkidni b'mod ġenerali fil-pajjiż sewwa li dawn huwa affarijiet li jiġu finanzjati mit-taxxi tagħna. Thank you. Aħna l-pubbliku huma għandhom jirrispondu għall-iskrutinju tal-pubbliku. Dawn l-affarijiet għandhom ikunu bħal ħafna affarijiet oħra, ġifieri inkluż di, għandu jkun hemm aċċess tal-pubbliku biex jiskrutinizzaw. Pereżempju jekk jiena tajtek kelb u ġbart kelb u nċempillek l-iktar li tiġri fuq il-qtates. Isma' il-bieraħ inġabar kelb, nitlob il-patient number, tista' tgħidli kif inhu ħaniftaħlek każ mbagħad ngħidulek kif inhu u qatt ma jasal. Qabel konna b'xi mod kellna attivista kienet iġġibilna l-informazzjoni jisma' l-qattus jagħtek hekk u hekk serraħ moħħok jew il-qattus traqqat. Issa le titċempel iddaħħal l-informazzjoni biex forsi xi darba tkun taf li l-qattus ma jindu l-qattus kien kun nitemaw jien. Dak jiġi qisu l-baby tiegħi. U jekk inti qed titħallas mit-taxxi tiegħi, billi ma dritt li ma tgħidlix. U oħra, ħafna min-nies jibżgħu iċemplu l-animal welfare. Ir-raġuni hija? Għala. Għalfejn? Għaliex the easiest way out, nirraqdek. Mela fuq il-flus fuq il-kura tiegħek. Ġifieri jekk jiena nibgħat l-ommi bil-ambulanza l-isptar nibda nibża li ħajraqduha, jew jifqu fit-triq u jarmuha x'imkien. Jiġru dawn l-affarijiet? Żgur li jiġru. Li jintremew l-annimali? Ejwa mela. Last May. Ija. Mux ġifiri intuitivament qed jisma' li nasbek. Le. Last May, per eżempju, kont imsifra, ċempilli wieħed miż-Żurriq, għandi kitten.
Se nagħmel kiex ħanagħmel tista' tgħinet li ma nistax ngħinek, qed ċempel l-animal welfare u itlob patient number. Dik dejjem ngħidha jien itlob patient number. U dan insomma ċempel l-animal welfare u min kien l-ambulanza għallu ma nistax intik patient number għax m'għandix ktieb. M'għandix ktieb. U malla għalli qalbi għamlettik, għax kienet ġrat li s-sena ta' qabel b'kejs ieħor. U għatlu insomma, u ċempilt ħabiba tiegħi l-istess, close, taħdem qrib mal-animal welfare, mhux qrib volontarja. Tela tista' tiċċekkja li daħalx dal-qattus, kitten tal-Madonna battila r-ritratt. Ma daħalx ġo taqaltli. Qaltli ċekkja mad-direttur. Bat, message id-direttur, isma nar is-sibt fil-għaxija nġabar dal-qattus dal-kitim mill-ħalsafi tal-Madonna. Tista' tgħidli fejnu? Le ta' ma nġabarx. Għatlu, ħanni batlek ir-ritratt. Il-kitin inġabar. Saqsi lill-animal welfare officer fej tefaw. Insomma, ma sibniex fej tefaw mbagħad telaw tribunal, x'sar? Ma nafux. U ħadd ma jaf, u ħadd ma jtik risposta. ħadd ma jtik risposta. U diġrat sena 2002, b'kitin ieħor. Most probably, il-kitin x'inkienu tilajn. Ramaw x'imkien. Ma tista' qed titħallas mit-taxxi tal-pajjiż. Skużani, kompli l-kommenta jiena. Qed titħallas mit-taxxi tal-pajjiż u tiġi taqgħod tqum. Jekk inti ma tħossa lihom, tibqax taħdem hemm, mhux postok. Kif jispiċċaw ma jaħdmu hemm? Għax biex ta' għallima jikolla ġeneralment għal-qalba tfal, jek tkun superjur il-mużew, kolla għal-qalbek il-reġjon, jek inti tkun naf tamil dal-podcast, għandek il-qalbek il-media. Good question. Jiena per eżempju dejjem ngħid għaliex l-applications tan-nies li jidħlu l-animal welfare ma jinfetħux għan-nies ta' barra. Trid bil-fors tkun ħaddiem taċ-ċivil biex tmur l-animal welfare. Jekk inti trid tidħol office l-animal welfare, tkun ħaddiem taċ-ċivil. Ma tistax jiena ġewwana animal lover napplika dejt mill-interview u mort naħdem l-animal welfare. Le. Ħafna mid-drabi jkunu nies li jaħdmu mal-gvern iridu job relax. Huwa job relax, ma nafx kemm hu job relax li tinteraġixxi mal-annimal. Skont kif tiedu. Ħanejdlek kif tista' ġibu relax. Ġewwana ċempel għaliex sabet qattus marit u ġewwana ma tistax taqbdu l-lejla, għandha xi ħaġa. Nċempel l-animal welfare. Tista' tiġi għal-qattus? Imma titaqbdu, senjura. Naqbdu. Dak xogħolok. M'għandix trep. M'għandekx trep. Dak xogħolok. Mel intix inti just a driver, just a taxi driver. Għax jiena nista' naqbad il-qattus għax-xorta jien irid naqbdu. U nċempel taxi. Ngħidilha ħodbu li għand vet. Mhux hekk? Mela x'int tagħmel? Ftit ilu kien hawn video idur. Sta tarawh. Ta' kif jħendiljaw l-annimal. Dak il-kerb, wow. Inta għandek kopja tiegħu, mhux hekk. Mela, titintallaw naqra dal-video. Nistgħu niplejjaw bil-sound jew. Dan semmejt li għadna ma rajtux, jiġifieri. Għabdu ħajja mela x'qed tagħmel? Għabdu ħajja mela da xogħol qed tagħmel. Ma video ħajja. Tamel iġib kux jintibżaw iskom minnu jina għasbat li xnaħdu jina. Mela x'tamel, mux ħanġib wiċċek, eżak tibza minnu. Għabbadu għabdu bieċċakir, jina mela x'namel, x'għandu ħa, x'għandu ħajja sirbi ħajja. Ma naqbdu xina x'mat li xnaħdu jina, mela sirbi, ħajja sirbi ħajja, ħajja. Dan ħajja kollu storbju ħa. Ma ġib biċċa għanabdu, mela xoħlok suppost. Sija li ħolet tajbu ġib biċċa tjajlek li. Għednej taqqal Madonna taqtu ma xurxin mer. Għana raw xajgħamil. Ġib biċċa għanabdu jina. Ġib biċċa għanabdu jina. Għad għamil mela tasbu xifenek, ġib biċċa għanabdu jina. Għallina. Għallina. Għallu għajin, għallu għajin. Għara kif ġarret. Ġattamlu ħazin de. Mux problema jina. Taf, l-istoria ta' kif spiċċaw hemmhekk dik ix-xena. Dak il-kelb kien attakkat, ġifri kien jgħod agonija. Il-kelb mhux ħajgidmek.
U xaħat ċempel biex. Kien attakkat minn kelb ieħor ġifieri. Probabbli min issejra żball jekk dak kienx il-kelb li kellu ċomp. Dik minix ċerta minna ma l-kelb kien attakkat. Probabbli ħadd mill-attivisti ma seta' jmur. U ovvjament meta tkun idejk marbuta jgħidu ġisma' ċempel l-animal welfare issa mbagħad naraw x'jiġri speċi ta' jmur ġo santwarju mill-animal welfare u nikkuraw minn hemm. U marru l-officers tal-animal welfare. Ġifieri ġeneralment is-soltu nies ċemplu lilkom f'dal każ, Iva, l-attivisti ċemplu. mela. U ċemplu lilkom l-ewwel qabel l-animal welfare taħseb. Viva, mela, u meta tgħidilhom ċemplu l-animal welfare, le, mela biex iraqdu, tgħidilha le, ma rridx mela ħalliħaw. Issa dak kien agonija, ħadd mill-attivisti ma jkun jista' jmur, għax probabbli kien filgħodu min jaċċol. Kemm tirċivu minn dak telefonati? Ħafna. 4-5 kuljum. U La wafqin. x'tip ta' rikjesti jkun hemm? Ara, per eżempju, fil-Kastejjin iktar nirċivi tal-tatis. Bħalissa, għaw mamiket, għaw għattus bsiqu miksura, għaw għattus taf kemet ibeżlaq, għaw għattus għandu kanser. Anything, għaw għattus għandu għajneħ mifqu għax nistaw namlu. Ma li tgħidilhom ċempel l-animal welfare. Ġifieri ma dawk li jħobbu l-annimali l-animal welfare b'mod kważi ironiku għandhom reputazzjoni li jippreferu l-annimali bati milli jispiċċa fl-idej tal-animal welfare. Iva. Għax forsi jekk jgħat barra forsi għadda xi ħadd ġabru. Imma ħafna mid-drabi sfortunatament. M'hemmx fiduċa fl-animal welfare. Meta għamilt protesta sentejn ilu. Għaw tantu tara fuq Facebook nies jikkommentaw. Bot tagħmel protesta u jiġu 200 ruħ. X'kienet il-protesta? L-istess, kontra l-animal welfare, dak iż-żmien biex tinbidel id-direttur, bidel id-direttur u ma sar xejn. Ma mxejtux il-qoddim. Le. Minti kif tista' timxi l-qoddim meta għandek tkun persuna li vera tħobb l-annimali. Ma tistax titfa' ġifieri m'għandi xejn kontri, imma ma tistax titfa' persuna li għalih kelb kbir, nista' nħallih barra tax kelb kbir. Ma tagħmel sens. Meta aħna nisħqu li il-klieb iridu jkunu parti mill-familja. Għandek affarijiet naf. Affarijiet li hemm regola, hemm liġi, imma m'intix tatwa. Għandik edeja, għandik eżempju. Mela, għamilt confiscation. Ġejt fuq il-post, il-klib mhux qed iżommhom tajjeb, ħadtomlok. Tista' tgħidli kif xahar wara jerġa' jkollu l-klib? Jew ġejt nagħmellek confiscation, ġejt nagħmellek inspection. Narek il-kelb tiegħek ma sibtekx. Ħallejtlek nota ħelwa, jiena mill-animal welfare ġejt niċċekkjalek li jekk il-kelb tiegħek huwiex fi stat tajjeb. Mela jekk il-kelb tiegħek kienet jgħix fil-ħmiġ tiegħu u marbuġ tagħmel inti? Tagħti ħasla, tħollu, ħalli x'in jiġi. Mhux hekk. Tajjeb, tsibu issib lest kollox pulit. Jew tiġbor kelb fi stat ħażin, iċċipjat. Fi stat ħażin. Tista' tgħidli kif ittiwlu lura. Tista' tispjegali. Hemm protokoll speċta jekk li kollna Ara, jiena bnidem li nemmen ħafna bil-kontratti jekk mhix espliciti u impliċiti. U l-liġi hija sors ta' kontratt. U allura meta nibda nitkellem fuq dawn l-affarijiet ma' nies nibda naħseb isma' imma x'inhu il-qbil li għandna bħala soċjetà x'inhu huwa? Meta ddeċidejna isma' aħna mela stabilxejna l-animal welfare ma nafx jekk xi ħaġa li ġi stabilita b'xi tip ta' leġiżlazzjoni. Okej, u l-animal welfare x'inhu l-obbligi tagħha lejn is-soċjetà. Il-protokolls li huma mnisla minn dawk l-obbligi x'inhuma. U l-problema hi li di kont insib naqaffani. Imma di kont insibha meta kont inkellem il-pulizija, pereżempju, meta kont nispiċċa f'xi naqra nkwiet meta kont tifel, kont indun daw għal qasja fuq il-liġi. U tibda titkellem magħhom. U tibda tgħid
La, bro, inti supposta tinforza l-liġi u għastafa, jien qed nikdiblek fuq il-liġi li supposta tinforza inti intlefs kompletament. U issa biex ta' aqqastaf inti l-obbligu tiegħek li s-soċjetà x'inhu minn fejn tiġib id-drittijiet tiegħek. U jekk mhux se jkollna daw il-konverzazzjonijiet fundamentali ta' x'inhu l-kuntratt soċjali u il-kuntratt soċjali li huma l-arranġamenti li għanna bejnietna li jorbtuħu jtuħ s-sisin, ħaj jibqa jkollna minn dan il-rebus, mela inti għattajt, enforcement memx. Skrutinju memx, ġinti inti bdejtajt li jima jistax nċempellena mill-welfare u nistaqsi fuq il-kasa xedli tliftu l-krip, u mandiċ xieġifiri, bro, għetinħalsek, kif jista' jkun. Dawn huma affarijiet illi fundamentalment huma repetuti kullum kien. Ġifieri di tara jekkux naf kif meta aħna ndaħlu FOI per eżempju, tant tirrepeti ruħa l-enforcement kemm ħandu ngħidu Malta fuq l-enforcement. Kullum kien qiegħda l-problema tal-enforcement fuq kif noħorġu tenders, fuq kif ninforzaw fuq siti tal-kostruzzjoni u l-health and safety u sebaħu dalam. Ġifieri il-problemi huma fundamentali u evidentament minn kelli ma tantx kont naf dwar il-problemi tagħkom huma l-istess problemi, essenzjalment. Li għandek forsi differenza. Ħanitkellmu jiena mill-lat per eżempju ta' teacher. Jekk jiena mmur fil-klassi u ngħidulhom isma' llum jien ma ġibtx affarijiet miegħi, ma għamilx il-lessons u ma ħanagħmel xejn. Probabbli l-għada jgħid lis-sur mast fil-office u jgħidli isma' ċemplu l-parents. Imma daw jidħlu kemm jidħlu rapporti, jibqgħu hemm l-istess nies. L-istess nies. Kif? U kif għandek liġi tgħidlek li jekk il-kelb mhux iċċippjat teħel 300 euro? U ħadd ma jaħal dil-famuża 300 euro. Għax biex teħel 300 euro tittoqgħod titla l-qorti. Għaliex m'għandix tkun bħal jekk jiena lajt ċitazzjoni ta' seatbelt. Terenden ġibatti lid-dar, ħallasta u probabbli ma nerġax nagħmilha. Fimt? Għaliex? Ma tistax tagħti ċiprider lill-pulizija li għandna fil-komunità tkun għaddej inti bid-dog jgħidlek ħan iċċekkja naqra ħi. Xejn ta' kemm tmissilu naqra mod. Semmi ħafna dat ċipep, però ma nafx eżatt x'inhu, ma tista' spjega naqra. Xejn, bażikament iċ-ċippa il-kelb inti meta jkun ta' eta żgħira daħlu il-vet jagħmlu qsu rossa ġo daru u jirreġistrah. Per eżempju, jirreġistraħ ma' ġewwana bil-mobile number, etc. Jekk inti l-kelb intilef, inti ċempel l-animal welfare, jiġi biċ-ċippa, u jiġi biċ-ċip reader, u jekk ikun iċċippjat, ħajjej ċempel il-ġewwana, jgħidilha ġewwana hija x'għandek il-kelb. Jekk ma jkunx iċċippjat, issa, xi ħaġa oħra. Inti kieku tagħti ċip reader lill-pulizija tal-komunità, jien m'għandix għalfejn noqgħod inċempel l-animal welfare jeċċekkja l-kelb. Jien ġilli nies miż-żurriq iċemplu li għax jafu għandhom għandi ċip reader. Ġewwana tistgħu kelb u mur jiena. Minflok ngħidlu ċempel l-animal welfare ħajqgħod jiġi. Immur jien niċċekkja u jekk ikun iċċippjat inċempillhom ngħidlu għandi ġa ċip number sibt il-kelb. ċempel lill-owner. X'hu ma jistax jgħidli ta' minnu. Iwa, mela għandek liġi, di liġi, l-kelb irid ikun iċċippjat. Ovvjament iċċippjat biex jiena ma nistax naqbad u nabbanduna x'bħala abbanduna ħajsibu xi ħadd and it's chipped. Għalfej. Aħna di jekk inti m'intix iċċippjat teħel 300 euro. Mhux dik il-liġi? Meta għatta l-istess l-segretarju parlamentari, iwa vera, you're right, għattela, taf kemm tiġbor flus minna di. Maġaw ħafna mhux iċċippjati. Vera, namluha di, namluha. Waste of time. Tħoss li għad hemm l-wok biex tirrikonċilja ir-relazzjoni tal-NGO tiegħek mal-awtoritajiet? Le jien ismani jien hekk jiġejdu li għandna bżonn l-għajnuna tiegħek biex nimprovjaw. Relevanti kemm għandi graġġu kemm jiena rrabja tal dawn l-affarijiet. Lesta tmewwet kollox biex taħdem jitfid. U mhux jien biss, il-volantivisti kollha bħali. Ġifieri aħna lesti li mmorru mela żgur għall-ġid tal-annimali. Mhux biex inti toħodha easy, jew biex min suppost qed jagħmel xogħol joħodha easy, għall-ġid tal-annimali.
Mela, tlaqna?